F'Ħalaxa iż-żanżan van elettriku biex jibda jwassal l-anzjani residenti għal qadi, appuntamenti mediċi, il-posta u anke sal-bank. Is-servizz huwa bla ħlas. Il-van jessa sa' 9 persuni u nxtara permezz tal-iskema proġett fil-komunità 2023 tal-Leża. Il-kap eżekutiv tal-Leża Zvetik Flores spjega li l-an tal-iskema huwa li tirritorna lil komunitajiet fondi ġenerati mit-taħrikiet b'investimenti għal benefiċċji tan-nies. Huwa proġett interessanti huwa proġett propju li mażul mill-Kunsill Lokali għal bżonnijiet ta' residenti ta' Ħalaxa. Huwa pjaċir tagħna bħala aġenzija li ninvestu f'dawn it-tip ta' proġetti u naraw illi propju il-flus li jkunu ġenerati mill-aġenzija jerġgħu jmorru lura għand iċ-ċittadin. Fl-inaugurazzjoni il-Ministru għall-Intern Bajrin Kamilleri qal li inizjattivi bħal dawn itejbu l-kwalità tal-ħajja, speċjalment għal aktar nies vulnerabbli fis-soċjetà. Tal-istess fema is-Sindku ta' Ħalaxa Karl Boxol li fisser il-van bħala investiment dirett fil-komunità li se jtejjeb is-servizzi mogħtija lir-residenti.